Mara oħra f'pajjiżna mietet b'kaġun tal-COVID-19. Il-vittma kellha 80 sena. Il-mara ddaħlet l-isptar Mater Dei fid-9 ta' Ottubru u ġiet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-13 ta' Ottubru. Hija baqgħet tingħata kura fl-isptar Mater Dei fejn mietet tard il-ġimgħa filgħaxija. Issa in-numru ta' fatalitajiet f'pajjiżna tela' 62. Matul Ottubru biss kellna 27 vittma tal-COVID-19. Fl-aħħar sigħat intant tħabbru 100 każ ġdid ta' COVID-19 bl-ammont totali ta' nies li fiequ huwa dak ta' 4315 kif is-sebt fiequ 165 persuna. Intant f'pajjiżna issa l-każijiet pożittivi mill-Marzu lil hawn huma 7259. Il-total ta' każijiet attivi issa huwa ta' 1836. Dawn in-numri ġodda jikkonfermaw li l-pandemija f'pajjiżna għadha fostna u għadha b'saħħitha, totalment l-oppost tal-impressjoni li kien prova jagħti il-gvern xhur ilu. Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-Covid. Din il-gwerra aħna rbaħnija. Semajt ħafna t-tini mewġa u mux it-tini mewġa, l-mewġ fil-bahar qiegħed. Mill-każijiet imħabbra il-ġimgħa intqal li 20 każ ħadu il-virus mill-qraba, 25 każ mill fuq il-post ta' xogħol u 10 kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 21 każ kienu sporadiċi. Intant dan il-weekend huwa l-ewwel wieħed li fih ir-ristoranti qed joperaw taħt restrizzjonijiet ġodda tal-COVID, restrizzjonijiet li primarjament jolqtu il-bars u l-każini li kellhom jalqu, iżda anki għas-sidien ta' ristoranti hemm tibdil sinifikanti. Fit-tmiem il-ġimgħa jekk wieħed imur jiekol f'ristorant jaf jinnota li mhux se jkun possibbli jordna tazza imbit jew birra mal-ikel. Fil-fatt huwa stmat li 15% biss tal-istabbilimenti tal-ikel jistgħu jservu alkohol. Dan għaliex uffiċjalment huma liċenzjati bħala snack bars, anomalija li kif spjega Net News aktar kmieni din il-ġimgħa qed toħloq xi ftit ta' konfużjoni fost in-negozji. Skont stimi li saru mill-Assoċjazzjoni tal-Catering minn 4,000 stabiliment tal-ikel se jkunu biss 600 li jistgħu jservu l-alkohol. Ir-restrizzjonijiet preżenti se jibqgħu fis-seħħ għal xahar sħiħ.